Merħba tfal, merħba sessjoni oħra ta' qari. Illum ħanaqraw il-ktieb kemm nixtiequ annimal. Dan huwa kitba ta' Natalie Portelli, illustrazzjoni ta' Bruno Carnaghi u pubblikazzjoni Wise Owl. Mamma, papà, kemm nixtiequ annimal. Mamma, papà, ejjew inġibu kelb. Kemm nixtiequ annimal. Le, żgur li le. Min se jagħtih jiekol u joħorġu passiġġata? Min se jnaddaf warajh? Mhux aħna, żgur mhux aħna. Mamma, papà, ejjew inġibu qattusa. Kemm nixtiequ annimal. Le, żgur li le. Il-qattusa titla' fuq is-sufan u mal-portieri. Min se jniżżilha? Mhux aħna, żgur mhux aħna. Mamma, papà, jew inġibu għasfur. Kemm nixtiequ annimal. Le, żgur li le. L-għasfur itajjar ħafna skalora u jiġu ħafna nemel. Min se jiknes l-iskalora? Mhux aħna, żgur mhux aħna. Mamma, papà, ejjew inġibu fenek. Kemm nixtiequ annimal. Le, żgur li le. Jekk toħorġu l-fenek minn ġorgaġġa igerrem il-wires tal-kompjuter. Min se jsewwi l-ħsara? Mhux aħna, żgur mhux aħna. Mamma, papà, ejjew inġibu hamster. Kemm nixtiequ annimal. Le, żgur li le. Iġġib waħda u tispiċċa b'10. Min se jieħu ħsiebu? Mhux aħna, żgur mhux aħna. Mamma, papà, ejjew inġibu ħuta. Kemm nixtiequ annimal. Le, żgur li le. Fejn se npoġġu l-akwarju? Minflok it-televiġin? Min se jibdel l-ilma? Mhux aħna, żgur mhux aħna. Mamma, papà, ejjew inġibu pappagall. Kemm nixtiequ li jkollna annimal. Le, żgur li le. Pappagall jiswa ħafna flus u joħdilna rasna jparla. Min se jagħtina l-flus kollha tal-karus? Mhux aħna, żgur mhux aħna. Mamma, papà, ejjew inġibu fekkruna. Kemm nixtiequ annimal. Le, żgur li le. M'għandniex ġnien jekk inġibu waħda tal-ilma u npoġġuha ġol banju, aħna fejn se ninħasslu? Min se jaħsel il-banju? Mhux aħna, żgur mhux aħna. Mamma, papà, ejjew inġibu tiġiġa. Kemm nixtiequ annimal. Le, żgur li le. Veru li tagħtina bajda friska kuljum, ma fejn se npoġġu lit-tiġiġa fil-kċina? Min se jnaddaf warajha? Mhux aħna, żgur mhux aħna. M'hemmx nagħmlu, tal-anqas hemm il-wiża li tiġi fil-kamra kull flaxija. Dik ma neħdux ħsiebha u lanqas ilna tfula. Meta tikbru ftit ieħor u intom tkunu lesti tieħdu ħsieb l-annimal li tixtiequ, erġgħu staqsuna, qalu il-mama u il-papa. Nispera li din l-istorja ġbitkom saħħa tfal.